Heritage Malta sanda taqsima ta' digitizzazzjoni tal-artifatti b'fondi Norveġiżi taż-żona ekonomika Ewropea. Dan l-investiment f'Heritage Malta, waħda mill-assisa tal-wirt storiku Malti, ilaħħaq 2 miljun euro. Il-proċess fit-taqsima mnedija ser ivarja b'metodi differenti li minnhom ser tittieħed kopja tal-artifatti. Fost dawn hemm fotografija, videografija u scanning tridimensjonali. Sa issa diġa hemm l-2500 artifat li saret verżjoni virtwali tagħhom. Dawn preżentament jinsabu fil-Mużew Marittimu fil-Birgu li bħalissa jinsab magħluq għal pubbliku e kif qed isiru xogħlijiet ta' manutenzjoni tal-post. Dan huwa l-ewwel proġett tax-xorta tiegħu fejn ser jiżgura li l-patrimonju kulturali jkun aktar aċċessibbli. Filwaqt li jinżamm inventarju diġitali da dak kollu li jforma parti mill-wirt storiku. Preżenti għat-tnedija ta' din it-taqsima kien hemm il-Ministru responsabbli mill-Wirt Nazzjonali u l-Arti Jose Herrera, fejn innota li permezz ta' dan il-proġett qed jinġabru memorji tat-tarzna u dawk li kienu jaħdmu fiha. Qal ukoll kif hemm il-ħsieb li dan il-proġett ikun estiż għal aktar siti u artifatti. L-idea hija mbagħad naturalment li kif għamilna fil-Mużew Maritmu li huwa ġast parti żgħira mill-patrimonju kulturali tagħna, eventwalment il-patrimonju kollu tagħna fit-total tiegħu jisir diġitat. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinġo Azzopardi spjega li dan il-proġett li ser isir permezz ta' dawn il-fondi ser ikun qed ikompli itejjeb is-servizz marbut mal-wirt ta' pajjiżna. Fil-rigward tal-Mużew Marittimu qed nitkellmu fuq aktar minn 2500 u allura dan huwa mod kif nagħmlu investiment biex inkomplu narrikkixxu il-wirt kulturali li għandu pajjiżna u nkomplu nagħtu aċċess aħjar għalih. Minnaħa tiegħu, il-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta Noel Żammit issostna kif din it-taqsima ser tkun qed tiżgura l-ġejjieni għall-modi ta' pajjiżna li qed tkompli toħloq esperjenza unika lil viżitaturi anke mod virtwali.